Nicolette Gershi, Maltija ta' 48 sena nstabet bla ħajja fl-appartament tagħha wara li qalet daqqa jew daqqiet ta' arma bil-pont ta' Fiswatar, limiti ta' Birkirkara, wara li l-pulizija kellhom jiżgassaw il-bieb. Il-katavru tagħha nstab wara tarif li kien għadu kemm ta' Irlandiż lill-pulizija f'kommossjoni fuq ix-xatt ta' San Ġiljan li damet ma' 3 sigħat. Dan wara li r-raġel identifikat bħala Edward William Johnston ta' 50 sena kien għadu kemm għeddet lil xi ħaddiema tal-lukanda Hilton b'dik li deret bħala arma tan-nar. Il-pulizija li waslu fuq il-post wara telefonata għall-għajnuna mill-lukanda stess sabu li raġel ftit wara maxxat f'Paċeville fejn ukoll qabeż fil-baħar. Kien hawn li f'negozjati mar-raġel li beda jirrifjuta li jċedi sar magħruf minnu li kien għadu kemm qatel lill-eks sieħba tiegħu f'Birkirkara. Min dan il-pulizija setgħu jaslu għall-appartament tal-mara fi triq Maestro Giuseppe Busuttil fi Swatar. Gershi li jittilet vittma ta' omiċidju din is-sena instabet bla ħajja minn tim ieħor tal-pulizija li wasal fuq il-post ftit tal-ħin wara waqt li uffiċjali oħrajn kienu għadhom qed jitrattaw ma' Johnston. Xi ħaġa li ħadet ma' 3 sigħat qabel eventwalment spiċċat fil-qtil tar-raġel li ma kollabora xejn u beda jipponta l-oġġett f'idu fil-forma ta' pistola lejn l-uffiċjali u saħansitra prova jassalta wieħed minnhom. Min informazzjoni li natat f'konferenza tal-aħbarijiet fil-kwartieri tal-pulizija iżjed tard, ingħad li wara li l-pulizija avviċinaw lir-raġel li kien pront qabeż fil-baħar u ponta l-arma lejn rasu, uffiċjal mir-Rapid Intervention Unit bdew jippruvaw jinnegozjaw biex ineħħi l-oġġett minn idejh u jċedi. Waqt in-negozjati intalbet ukoll għajnuna ta' tim mediku biex jassisti. Kien hawn li l-Irlandiż iddikjara li aktar qabel kien qatel persuna f'residenza f'Birkirkara. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa li indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet tenna li minn hawn skatta proċess ieħor f'Birkirkara. Wara ħabtu l-bib tal-appartament ma fetaħ ħadd bil-pulizija tkun kostretta li tisgassa il-bib tal-appartament. Hawnhekk ma li daħlu l-pulizija sabu mara mixħuta fl-art wiċċa l fuq u din kienet tidher bla ħajja. U r-riżultat li din mara kienet inqatlet daqqiet ta' sikkina bl-arma li possibilment intużat kienet instabet ukoll f'dejn il-vittma. Jirriżulta li l-One News li lanqas il-ġirien ma rapportaw lill-pulizija li kienu semgħu xi ħsejjes anomali jew minn xi kommozzjoni tard il-ħadd bil-lejl meta allegatament seħħi rejat. Il-Kummissarju spjega li sadattant kienu għadhom għaddejjin in-negozjati ma' Johnston f'San Ġiljan li kien tela mill-baħar bl-arma l-ħin kollu ippuntata lejn rasu stess. Il-pulizija baqgħu għaddejjin bin-negozjati inkluż bitwissijiet biex iniżżel l-arma, iżda r-raġel baqa' jirrifjuta li jagħmel dan. Kien għal-ħabta ta' 3 ta' filgħodu fejn ir-raġel niżżel l-arma minn rasu u dak il-ħin ippunta lejn il-pulizija li kienu iċċirgundawh fuq il-blatt wara il-lukanda. Kif rawek il-pulizija l-darba 2 ordnawlu biex iniżżel l-arma, iżda kien f'dan mument li r-raġel tassalt lejn wieħed minn dawn il-pulizija bl-arma appuntata lejh u hawnhekk il-pulizija kienu kostretti li jisparawlu hekk kif ħajjithom issa kienet f'periklu imminenti. Immedjatament ir-raġel ingħata l-assistenza medika minn fuq il-post hekk kif għadtilkom qabel il-pulizija kienet talbet għal din l-assistenza medika ittieħed fl-Isptar Mater Dei fejn wara ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Eventwalment mill-investigazzjoni preliminari tal-pulizija jirriżulta li l-arma li l-aggressur kienet jipponta lejn il-pulizija kienet replika ta' arma tan-nar. Sa dan it-tant ingħataw dettalji wkoll kif Nicolette Gershi kellha relazzjoni fuq sentejn mal-Irlandiż li iżda intemmet xi xhur ilu. Il-Kummissarju Gaffa qal li f'April ta' din is-sena il-mara kienet għamlet rapport ta' fastidju mill-allegat aggressur wara numru ta' telefonati u emails li rċivit minn għandu. Skattaw proċeduri inkluż ma' aġenziji oħrajn biex ikunu stabbiliti l-passi li jmiss. Bħalma nagħmlu f'kull każ il-vittma intalbet biex tpoġġi għal risk assessment ma' risk assessors tal-appoġġ, iżda insistiet li ma kienx qed tara liha f'riskju u l-rapport tagħha kien ibbażat fuq insulti u fastidju. Ir-risk assessment ma sarx. Għalhekk jirriżulta li l-mara ma rriditx tipproċedi fil-każ għax ma hemmnitx li kienet f'riskju f'xi ħin waqt li kien beħsiebha tirrapporta mill-ġdid kull ħaġa f'każ li tħoss il-ħtieġa li tagħmel dan. Sussegwentament il-ħamis li għadda 8 ta' Awwissu qiegħed email tirrapporta li Johnston kien aktarx f'Malta.
Waqt li kien qed jirrispondi għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Kummissarju tal-Pulizija wieġeb li l-vittma qatt ma ħasset li kienet friskju, iżda kienet biss qed tirrapporta skont l-istadji. Minkejja rifjuta l-risk assessment, il-Victim Support Unit tal-Pulizija ħadet issib li tikkuntattja lil mara xorta waħda għal xi tip ta' appoġġ jew għajnuna, iżda għal darb'oħra il-vittma rrifjutat dan. Il-Kummissarju qal li bħalissa taqsima tinsab qrib u qed tagħti kull sostenn lill-familja ta' Nicolette Girxi. Dwar il-każ, il-Maġistrat Filip Galja Farrugia qed imexxi l-inkjesta waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija anke dwar id-dinamika tal-omiċidju għadhom għaddejjin.